Lukanti żgħar li operaw f'pajjiżna jkollhom iċ-ċans li jibbenefikaw minn għajnuna biex isiru aktar effiċjenti fl-użu tal-enerġija u tal-ilma. Waqt żjara f'Guest House fil-Gudja, il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli ħabbret din l-inizjattiva ġdida tal-Aġenzija għall-Enerġija u l-Ilma. Din l-iskema bl-isem ta' Guest tiffoka fuq lukanti żgħar boutique hotels u guest houses li l-Aġenzija se toffrilhom awditjar tal-ilma u l-enerġija u tagħti rakkomandazzjonijiet biex isiru aktar sostenibbli. Wara dan l-awditjar se tingħata assistenza teknika lil dawn il-lukanti żgħar li ħafna drabi ma jkollhomx ħaddiema speċifiċi b'dawn il-kompetenzi minħabba iċ-ċokon tagħhom. Amy Talbot, sit ta' boutique hotel, sostniet fuq l-importanza ta' din l-iskema hija nnutat is-sosten li sabet sabiex in-negozju tagħha jieħu sehem f'din l-iskema li se twassal għal operat aktar sostenibbli u effiċjenti. L-iskema Guest hija skema tajba ħafna li qed tgħinna bħala owners ta' boutique hotels u guest houses sabiex inkunu iktar effiċjenti fl-użu tal-ilma u dawl. Hija rramarkat kemm kien faċli biex applikat biex tieħu sehem fl-inizjattiva Guest. Hija skema li faċli ħafna tapplika għaliha, ma tinvolvix l-ebda investiment min naħa tagħna, u mbagħad it is up to you li tapplika dak li jissuġġerulek l-enġiniera wara li joħroġ l-audit report. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija għall-Enerġija u l-Ilma Manuel Sapjano qal li din l-iskema bla ħlas mhux biss qed tagħti pariri tekniċi l-operaturi ta' dawn il-lukanti żgħar iżda qed taħdem ukoll biex gradwalment joħolqu bidla fil-kultura tal-viżitaturi li jqogħdu fihom u affakkar li dawn għandhom impatt sostanzjali fuq il-konsum tal-enerġija u l-ilma ta' dawn in-negozji. L-inizjattiva Guest qed tindirizza konsum tal-enerġija u l-ilma fi stabbilimenti ta' akkomodazzjoni żgħar bħal guest houses u boutique hotels. Hija inizjattiva interessanti minħabba li qed tgħin il dawn l-istabbilimenti jkunu iktar ambjentalment sostenibbli kif ukoll inaqsu l-ispejjeż tal-operat tagħhom. Il-Ministru Mirjam Dalli saħqet dwar l-importanza s-sostenibilità f'dan is-settur bħal f'kull qasam ieħor tal-ekonomija.